Is-sibt filgħodu kif mitlub, id-deputat Jeffrey Policino Orlando f'ittra li bagħat lill-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli beda billi kwota d-dikjarazzjonijiet pubbliċi ta' wieħed mix-xhieda tiegħu, id-deputat Laburista Joe Mizzi. Meta kont Ministru bejn 96-98 konna din nagħmlu riforma fil-Pulizija u bħala riforma fil-Pulizija konna naqqasna dak il-Pulizija li kienu bħala eskorta jew wassama xi ħadd fejn ma kienx hemm bżonn. U fosthom kien hemm parti minnhom ta' Mariċċat Kakja Karwana. Wara li dawn ġew imneħħin għax ma kienx hemm bżonnhom, ovvjament imbagħad jiena minn ħadd kienet set pressjoni kbira biex dawn jerġgħu jitpoġġew lura. Il-head tal-security illi kont informat li dan qed jagħmlu minn kollox biex iwedeħħuh minn hemmhekk u kien indika li wkoll li kien hemm persuna warajha li kien RCC. Kien hemm każ meta għaddejt il-rapporti Kummissarju tal-Pulizija li kien hemm jott qed jagħmlu cocaine party fuqu u jiġbed l-attenzjoni kien hemm nies prominenti fuqu. Fil-fatt kien hemm nies prominenti kienu ħbieb ħafna ta' RCC u meta marru l-Pulizija marru fuq jott ħażin u mhux fuq il-jott li jien indikajtilhom. Fl-ewwel ittra tiegħu tas-sibt, Jeffrey Policino Orlando qal li se jkun qed jgħaddi d-dettalji tax-xhieda l-oħra f'korrispondenza separata. Imma kmieni wara nofsinhar wieġbet il-President tal-Eżekuttiv Nazzjonalista Marta Sportelli u akkużat lil Policino Orlando li qed jaġixxi b'intenzjoni ħażina għaliex mhux qed jagħti biżżejjed dettalji biex Richard Kakja Karwana ikun jista' jfassal id-difiża tiegħu. Infurmatu li se jkollha tressaq il-kwistjoni quddiem il-Kunsill Amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista biex jittieħdu d-deċiżjonijiet neċessarji f'dawn iċ-ċirkostanzi. Ftit wara, wieġeb Jeffrey Policino Orlando. Innota kif 48 siegħa wara li tkellem id-deputat Laburista Joe Mizzi, Richard Kakja Karwana għadu ma wieġeb xejn. Policino Orlando qal li ma jistax jifhem ir-raġunament ta' Marta Sportelli li takkużah b'aġir ħażin meta kien fil-proċess li kif mitlub mill-Partit Nazzjonalista jgħaddi aktar dettalji dwar ix-xhieda permezz tal-email. Għaldaqstant qal Policino Orlando se jkun qed iwaqqaf il-korrispondenza biex il-kwistjoni tkun diskussa nhar it-tlieta fil-post l-aktar adattat, jiġifieri l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Temm jgħid li dakinhar qed jistenna li jitilgħu jiġdu x-xhieda li semma. Intant, Richard Kakja Karwana kiteb l-avukat tiegħu biex iħabbar li ppreżenta kwerela lill-Pulizija biex jinbdew proċeduri kriminali kontra d-deputat Laburista Joe Mizzi u l-editur ta' One News wara l-aħbarijiet li ħarġu dwaru. U fi żvilupp ieħor, il-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Joe Mizzi qal li filwaqt li mhux se jidħol iktar fil-battalji interni ta' Gonzi PN, irid ifakkar li l-punti li semma b'referenza x-xhieda mitluba minn Jeffrey Policino Orlando kien stqarrhom drabi oħra fil-pubbliku u anke fil-Parlament għal iktar minn darba. Dan juri li mhux qed jitkellem issa l-ewwel darba għax issemma fil-każ ta' tkeċċija ta' Richard Kakja Karwana mill-Partit Nazzjonalista.